Il-Prim Ministru Robert Abela qal li dan il-Gvern se jassigura li fil-kuntratti kollha ikun hemm it-trasparenza, l-integrità u l-onestà biex fl-aħħar mill-aħħar jgawdi l-poplu Malti u Għawdxi kollu. Dr. Abela qal dan fl-laqgħa li kellu f'Kastilja mal-UŚM, Voice of the Workers, li matula saħaq li dan kollu għandu jfisser garanzija tas-serjetà ta' dan il-Gvern. Brabta mal-investigazzjonijiet li għaddejjin fil-Korp tal-Pulizija dwar abbuż mis-sahra, il-Prim Ministru sqar li l-fatt li l-Korp tal-Pulizija qiegħed jinvestiga lilu nnifsu jfisser li l-istituzzjonijiet qegħdin jaħdmu u li d-deċiżjonijiet ibsin qed ikomplu jittieħdu. Dr. Abela qal li ħares il-qudiem sabiex jinħatar il-Kummissarju ġdid tal-Pulizija bis-sistema l-ġdida filwaqt li ssir riforma fil-Korp tal-Pulizija. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-kunċett ta' ħlas ugwali għal xogħol ta' l-istess valur u saħaq li għalkemm fis-settur pubbliku dawn ġew indirizzati jonqos aktar xi jsir. Dan fil-waqt li l-isfida trid tkun indirizzata wkoll fis-settur privat fejn jeżistu dawn ir-realtajiet. Semma wkoll l-importanza ta' trade unionizmu u l-paċi industrijali u saħaq li dan il-Gvern irid jara li jagħti l-għodot kollha meħtieġa biex il-unions ikunu jistgħu jaħdmu b'mod tajjeb. Dwar il-ġudikatura, il-Prim Ministru qal li taħt dan il-Gvern iddaħlet sistema ġdida ta' kif jinħatru il-maġistrati u l-imħalfin u issa se tkompli tissaħħaħ. Dr. Abela qal li huwa dejjem jirrispetta d-deċiżjonijiet tal-qorti u semma li trid tiġi indirizzata il-problema ta' qatt ta' kawżi li qed idumu biex jiġu deċiżi. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-UŚM Joseph Vella semma punti bħal ħlas ugwali għal xogħol tal-istess valur, il-kawżi kostituzzjonali u l-interpretazzjoni tagħhom, il-ġudikatura, il-kuntratti tal-Gvern u l-funzjoni tal-Awditur Ġenerali. Preżenti għall-laqgħa kien hemm il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru, responsabbli mid-dialogu soċjali, Carmelo Abela. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.